Joseph Grech li flimkien ma' ibnu jinsab mixli bil-qtil ta' Brendan Patch permezz ta' daqqiet ta' sikkina fil-Ħamrun m'għandux jinstab ħatti ta' omiċidju volontarju. Dan peress li hu kien mar hemmhekk biex jikkalma lill-ibnu u qabad sikkina wara li ra lill-ibnu miksi bid-demm. Dan huwa l-argument li preżenta l-avukat Roberto Montaldo li talab lil ġurati biex isommu f'moħħhom id-dinamika li waslet tal-qtil ta' Brendan Patch ta' 21 sena magħruf bħala Galalli. Montaldo kien qed jagħmel id-difiża tiegħu fil-ġuri kontra Kurt Grech ta' 31 sena magħruf bħala Nemes u missieru Joseph ta' 61 sena, it-tnejn mill-Pjetà. Huma qed iwieġbu mhux ħatja tal-qtil ta' Brendan Patch fit-2 ta' April tal-2017 fi-triq Giovanni Barbara fil-Ħamrun. It-tnejn huma akkużati b'omiċidju volontarju, possess illegali ta' skieken, ksur tal-paċi pubblika u l-ordni li jeddew lil-omm il-vittma Lisa Patch u l-sieħba Jessica Bilocca li kellha tifel minn Kurt Grech. Id-difiża qed issostni li Kurt Grech mar hemm biex jipproteġi lill-ibnu u skieken biex ikunu fuqu f'każ li kellu jipproteġi ruħu minn Patch li hu qies bħala perikolus. L-erba' l-avukat Montalto qal li Joseph Grech ma kienx hu l-instiga s-sitwazzjoni dakinhar huwa segwa lill-ibnu sad-dar ta' Patch f'karozza separata biex jikkalmah. Jidher ukoll li hu prova jikkalma s-sitwazzjoni meta kien qed jitwaddab madum waqt il-ġlieda. Madankollu għall-avukat fiex ħin Joseph Grech ra lil Patch li kien jaf li huwa raġel perikolus jiġilet ma' ibnu u raħ miksi bid-demm. Il-missier ħataf waħda miskieken li ma kienx hu li ħadha miegħu u x'jedarawh jagħti bis-sikkina f'dar Brendan Patch sostna l-avukat difensur. Madankollu insista li l-provi ma konkludewx li ma mill-feriti tad-dar kienet ikkawżata minn Joseph Grech. L-esperti qalu li waħda mill-feriti tad-dar sedet kienet fatali, iżda l-evidenza wrid ukoll il-ferita tad-dar segwiet ferita oħra fis-sider li kienet meqjusa fatali u li kienet fil-qalb ta' Patch.